F'Lulju ġew iffirmati kważi 1250 kuntratt fuq proprjetà residenzjali. Dan ħareġ minn ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO li juri żieda ta' 77 proprjetà residenzjali. Fix-xahar ta' qabel, jiġifieri Ġunju, kien hemm kważi 1170 kuntratt fuq proprjetà residenzjali. Skont dawn iċ-ċifri, il-valur tal-kuntratti ffirmati f'dan il-perjodu kien ta' kważi 310 miljun euro. Dan ifisser żieda ta' iżjed minn 7 miljun euro meta mqabbel mal-istess xahar is-sena l-oħra. Fuq xahar qabel ukoll kien hemm żieda fil-valur tal-kuntratti ffirmati, żieda ta' iżjed minn 29 miljun euro. Skont l-NSO, ix-xahar ta' Lulju ta' din is-sena kien l-aħjar u l-aktar xahar b'saħħtu għal valur tal-kuntratti iffirmati. L-aktar li saru kuntratti għal proprjetà kien fir-reġjun ta' Għawdex, wara ġew il-lokalitajiet ta' Birkirkara l-Imsida u San Ġwan fost l-oħrajn. Il-lokalitajiet fejn l-inqas ġew iffirmati kuntratti kienu dawk tal-Kottonera u l-Kalkara. Minn dawn iċ-ċifri tal-NSO ħareġ ukoll li f'Lulju ġew iffirmati wkoll 956 konvenju fuq proprjetà. L-akbar numru ta' konvenji ix-xahar li għadda sar f'Għawdex u fil-lokalitajiet ta' Birkirkara, l-Imsida u San Ġwan fost l-oħrajn.